Il-Partit Laburista jgħid li hemm konflitt ta' interess bejn iż-żewġ dikasteri tal-Ġustizzja u tal-Intern. Apparti l-konflitt ta' prioritajiet il-mozzjoni mresqa mid-deputati Laburisti José Herrera u Michael Falzon tinnota inkompetenza f'dawn iż-żewġ dikasteri. Jinsemma l-fatt kif żewġ festi nazzjonali l-membri tal-ġudikatura ħassew l-ħtieġa li ma jkunux preżenti minħabba l-mod kif qed jiġu trattati mill-Gvern. Din kienet l-ewwel darba li l-ġudikatura ħadet azzjoni kollettiva b'dan il-mod. Għandek organu tal-Istat jipprotesta kontra organu tal-Istat ieħor u kien hemm ukoll membri tal-ġudikatura li espromow riservi tagħhom dwar kwistjonijiet ta' intħil politiku. U din naturalment aħna we took cue of it u ovvjament tippreokkupana. Ħassejna wkoll li kellna nsemmu il-fatt illi mhux sew illi il-Ministru jaġixxi biss meta jiġi skossat minn kritika ħarxa. Il-mozzjoni tinnota nuqqas tal-Gvern li jindirizza b'mod adekwat il-problema tad-dewmien tal-proċeduri fejn quddiem qrati għad hemm kawżi li ilhom pendenti għal diversi snin. Issemmi l-problema ta' droga li teżisti fil-ħabs ta' Kordin u kif il-Ministru rassenja ruħu għal din is-sitwazzjoni bħala waħda li ma tistax tinbidel. Il-Parlament għandu jiċċensura dal-aġir tajt il-mozzjoni li tinsisti li għandha tintrefa' responsabilità politika għal dawn in-nuqqasijiet kbar. Ħassejna li dawn in-nuqqasijiet ma jistgħux jibqgħu sejrin hekk, ilhom sejrin hekk mu qed isiru xejn dwarhom u ħassejna li permezz ta' din mozzjoni għandna jekk ma nitolbu xejn lanqas qed nitolbu li tinġar ir-responsabilità politika ta' dawn in-nuqqasijiet li ilhom hemm u li dan il-Gvern m'għamel xejn dwarhom.